Għall-ewwel darba f'dawn l-aħħar 60 sena, it-tim nazzjonali Taljan falla milli jikkwalifika t-tazza tad-dinja li għal iktar kompetizzjoni prestiġjuża fil-futbol. Din l-eliminazzjoni li waslet minn idejn it-tim Żvediż f'logħba kruċjali t-tnejn flaxija fil-Ground San Siro f'Milan għanqlet bosta reazzjonijiet mill-partitarji Maltin. Kellhom timijiet aħjar Italjani vera, naqbel magħhom. Imma jiena lija labu tajjeb, kellhom iċ-ċansijiet tagħhom, il-goalkeeper tagħhom għamel il-mirakli, kien hemm xi tlieta jew erba' penalti għalija jien. L-aqwa timijiet l-Ingliżi u l-Taljani għal Maltin. Mem sugu, kemm it-Taljan u kemm l-Ingliżi jekk ma jidħlux. Italjani, jiena nafhom it-Taljani meta jiġu għassiju no, dejjem. Imma l-biraħ naħseb fallilhom jiena. Ħanamlu ċara, jinżomm mal-Ingliżi, Hemm ukoll minn sostna li waqt li jinsab ftit iddiżappuntat li t-tim bħal dak tat-Taljani mhux se jikkompeti, jinkwita biss għat-tim Malti. Jiena l-ewwel tim huwa Malta, it-tieni tim huwa Malta, it-tielet tim huwa Malta. Ninkwieta għat-tim barrani meta nara xi ħadd barrani, jinkwieta meta t-tim ta' pajjiżi jitlef kieku dejjem indejjaq ikun insomma. It-Taljani mhumiex se jikkompetu wara li tilfu kontra t-tim Żvediż li se jkun qed jikkompeti fl-ewwel tazza tad-dinja tiegħu mill-2006 l-hawn. Tkellimna wkoll ma' qatt ta' sidien jew managers tal-barijiet bil-maġġoranza tagħhom isostnu li jemmnu li din l-eliminazzjoni se tikkawża tnaqqis fin-negozju minħabba nuqqas ta' interess min-naħa tal-Maltin fil-logħob tat-tazza tad-dinja. Jiena naħseb taffettwa ħażin ħafna, mhux hawn biss Malta kollha, l-barijiet kollha, ma tidħolx it-Taljani u Malta mhux ma' Taljani u mal-Ingliżi l-iktar li jżommu l-maġġoranza. Li ma dewx it-Taljani hija xi ħaġa ġdida law. Nofs Malta tissapportja t-Taljani, ġifieri hija ovvja li ħajkun hawn inqas xogħol lis-soltu, ma nisperaw li jiġu jissapportjaw l-Ingliżi jew timijiet oħra. I don't think so because next year new things I don't think it's gonna affect about Italy. Still people will be coming. U x'inhu u iż-żomma minn iż-żomm huwa fatt li tazza tad-dinja mingħajr il-parteċipazzjoni tat-Taljani se tellef ħafna mill-interess ta' bosta li għandhom għal qalbhom il-logħba tal-futbol.